Iċ-ċentru tal-Irsim Malti nnieda taħdita li sostni l-iżvilupp ta' għodod diġitali speċifikament għal-lingwi ta' pajjiżi żgħar bħalma huma Malta u Latvja. It-taħdida saret bis-sem tal-President tal-Latvja Edgar Rinkēviks li kien jinsab f'pajjiżna għal żjara statali u l-Ministru għall-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici. It-taħdida ittellet fi spazju kreattiv u fija ħadu sem diversi entitajiet li għandhom sem kruċjali fl-Irsim Malti: l-intelligenza artifiċjali, it-teknoloġija, ir-riċerka u l-amministrazzjoni pubblika. Malta u Latvja it-tnejn iħadnu irsien uniku li ma' żmien it-tnejn li huma għaddew minn sfidi minħabba l-istorja soċjo-politika tagħhom u t-tnejn qed jimpenjaw irwieħhom biex jippreservaw iż-żewġ lingwi. Il-Ministru Bonnici għall-Gvern u kommess li jagħti sostenn lil proġetti għall-iżvilupp u d-distribuzzjoni tal-għodod lingwistiċi li appoġġjaw l-użu tal-lingwa Maltija kemm fit-tagħlim u anke fil-ħidma ta' kuljum ewlenin fosthom fl-amministrazzjoni pubblika. Il-President Rinkēviks qal li Latvja u Malta minkejja id-daqs żgħir tagħhom iħadnu storja u kultura rikka li riflettu ruhom fl-irsien tagħhom. Tkellmet ukoll il-Kap Eżekuttiv taċ-Ċentru tal-Irsim Malti Norma Saliba li elenkat il-ħidma matul dawn l-aħħar xhur u kif wara diversi laqgħat ma' organizzazzjonijiet u individwi żviluppaw inizjattivi u proġetti mhux biss biex nipproteġu irsienna bħala wirt uniku, iżda biex f'dinja globalizzata u f'pajjiż dejjem aktar multikulturali tissaħħaħ il-lingwa nazzjonali tagħna. Tat l-eżempju tal-proġett Traduzzjoni.mt, sit elettroniku bla ħlas għal qalba ta' testi legali u dokumenti uffiċjali oħrajn.